Robert Abela għażel li ma jlissen ebda kelma rigward l-aħħar rivelazzjonijiet brabta mas-saga ta' tliet sptarijiet żvelati minn Times of Malta u The Shift News li mkien ma' ħidma konġunta mal-OCCRP. War rifjuta li jagħti il-kummenti tiegħu mal-mikrofonu ta' Times of Malta dwar ir-rabta li għandu l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat ma' VGH Europe, dan kif preżentament jinsab daru mal-ħajt u għażel illi ma jixtieqx jinfluwenza l-qrati. Do you have any thoughts on ex-Prime Minister Joseph Muscat signing consultancy contracts with the company formerly known as VGH Europe the same year as his resignation? Is-suġġett kif taf b'mod ġenerali ta' Steward u VGH huwa soġġett għal proċess investigattiv u nemmen illi bi kliemi b'ebda mod m'għandi b'xi mod nipprova ninfluwenza dak il-proċess. Abela insista li ma jixtieqx joħloq aktar konfużjoni u li jrid iħalli l-qrati jaħdmu l-istess Abela li għal dawn l-aħħar xhur u ġimgħat b'mod sistematiku attakka lill-Maġistrat Marcen Farrugia brabta mal-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija. Fl-istess waqt mistoqsi dwar il-fatt li Joseph Muscat talab lill-Maġistrat Gabriella Vella biex tirekuża ruħha mill-inkjesta tal-isptarijiet, anke hawn bis-silenzju tiegħu Abela għażel li jiddefendi lil ta' qablu u ddeċieda li ma jlissen ebda kliem. Nemmen li l-kawtela f'dan il-mument tibqa' importanti ħafna. Mir-rapport maħruġ mill-Awditur Ġenerali ħareġ biċ-ċar li Abela kien ilu jaf li l-kuntratt tal-isptarijiet ma kienx bissewwa tal-inqas 3 snin minn meta laħaq suċessur ta' Joseph Muscat fis-siġġu tal-poter f'Kastilja. Ta' minkejja illi fit-taqtija leadership tal-Labor u stess kien saħaq illi kellu overview fuq kull ministeru inkluż dak tat-Turiżmu illi surrealment il-Ministru responsabbli minnu dak iż-żmien Konrad Mizzi kien qed jieħu ħsieb id-deals ta' tliet sptarijiet settur illi suppost jaqa' taħt il-Ministeru tas-Saħħa. Ġejt fdat mill-Prim Ministru Joseph Muscat sabiex ikolli overview sorveljanza tad-dekasteri kollha fil-kabinet tagħna. Jiena ħdimt b'mod ftit differenti mill-pija tal-kabinet għax fil-waqt li kull ministru kien iffokat kif kien Chris fuq il-Ministeru partikolari tiegħu, fil-każ ta' Chris fuq is-saħħa, fil-każ ta' Owen Bonnici fuq il-ġustizzja, fil-każ ta' Borġ għandu Ministeru vast, trasport, infrastruttura, proġetti kapitali, planning. Jiena kelli s-sitwazzjoni fejn kelli l-overview tal-Ministeri kollha. Bosta iddeskrivew dal-aġir u diskors li għamel Abela l-ġimgħa filgħaxija bħala wieħed illi qed ikompli juri d-djufija tiegħu quddiem kriżi wara oħra fejn kull ma jmur qiegħda tinkixef naqbuta ta' tmexxija laburista. Bil-poplu jappella lil Robert Abela biex iwieġeb fejn marru il-miljuni tal-ewro mħallsin mit-taxxi tagħhom u għalfejn minkejja dak kollu illi kien jaf baqa' jħallas lil ta' Stewart.